Bħalissa hawn iżjed minn 1730 organizzazzjoni volontarja reġistrata mal-Uffiċċju tal-Kummissarju tal-Għaqdiet Volontarji. Għal dan il-Kummissarju tal-Għaqdiet Volontarji Jasmine Saliba f'intervista li għamel ma' dan l-istazzjon fil-ewwel sena ta' ħidma tiegħu huwa kien inħatar biex jokkupa din il-kariga vot unanimu mill-Parlament. Jasmine Saliba spjega li matul din is-sena ħadem biex jifhem l-operat tal-Għaqdiet Volontarji biex kemm jista' jkun jinġabru ideat differenti. Qal li din is-sena tnieda wieħed mill-aktar eżerċizzji ta' konsultazzjoni estensivi li permezz tiegħu il-Kummissjoni iltaqat ma' kważi 170 organizzazzjoni volontarja biex tifhem id-diversi sfidi li jiffaċċjaw. L-iskop kien li dawn l-organizzazzjonijiet ikunu jistgħu iwettqu il-missjonijiet importanti tagħhom filwaqt li jikkontribwixxu għall-iżvilupp soċjo-ekonomiku tal-pajjiż. Is-settur huwa pilastru importanti fl-iżvilupp soċjo-ekonomiku ta' pajjiżna. Aħna 1785 għaqda minn kategoriji differenti. Għandek madwar 366 għaqda fil-sport. Għandek madwar 370 fil-qasam tal-kultura u l-arti. Daw b'xi mod jikkontribwixxu lejn l-iżvilupp soċju u ekonomiku tal-pajjiż. Jasmine Saliba qal li daq tasal fit-tmiem l-ewwel fażi tar-riforma s-settur tal-volontarjat. Permezz ta' dawn ir-riformi se titfassal leġiżlazzjoni ġdida rigward is-settur tal-volontarjat sabiex dawn l-organizzazzjonijiet jissaħħu filwaqt li tiġi regolata il-ħidma tal-Uffiċċju tal-Kummissarju għall-organizzazzjonijiet volontarji. Nsabu viċin illi ntemmu l-ewwel fażi. L-ewwel fażi ta' din il-konvenzjoni li kienet illi nitkellmu, nifmu u nisimgħu sewwa x'inhuma l-aspetti varji li għandhom bżonn jiġu indirizzati. Kif se jiġu indirizzati? Fil-ġranet illi ġejjin ser inkunu qegħdin nibdew it-tieni fażi allura sa ta' din il-konvenzjoni li ser ikollha żewġ aspetti. Konsultazzjoni li għandha twassal għal tibdil fil-qafas legali illi jissalvagwardja u jsaħħaħ. Jasmine Saliba spjega li l-Kummissjoni se tibqa' tkun ta' għajnuna għall-għaqdiet volontarji billi toffri għajnuna lill-għaqdiet li jkunu għadhom kemm bdew filwaqt li toffri wkoll għajnuna biex l-għaqdiet jifhmu l-irwol tagħhom fis-soċjetà.